قبل غنى على النيل غنى. مرحبا بوبلو تا شوتر. Grazie tali għal darboħ razirtu li tpoġġu bil-qeda fuq il-poltruna u s-sġġu tal-kċina u kaxi d-dekċerju. Fej edin dawnu ma l-ħames minuti ta' shooter. Ħanibdew billi ngħidulkom kemm l-iskemmer se tisiru aktar bravi. Ħannu rakkontulkom storja. Da, ħanitkellmu dwar Dr. Ravi li huwa tabib Ingliż li dab xi mod jew ieħor l-iskemmers irnexxielhom joħdulu l-flus kollha. Dan ġara meta ċempillu l-bank u qallu biex iċaqlaq flusu kollha ġo bank account ieħor. U belaħħa u daw l-iskemmers fottewh għax anke għamlu diska tal-bank bleżat u hu hemm minnhom. Issa aħna Malta biex tfottina d-diska tittamel 20 minuta fuq il-linja għax aħna hekk nemmnu illi qbad mal-bank, kellha diffiċli. Issa dawn ġeluh jaqbad il-flus kollha tiegħu jitfaħħhom ġo Revolut account illi dak kien diġà ikħekkjat minnhom. Ġeluh ukoll jan installja l-app għal dik il-ġurnata u sa dan it-tant nefqulu flusu kollha u ma setax ikun jaf għax ma kellux il-Revolut. Imma diti tisservina ta' lezzjoni inti l-bank qatmu ħajċempillek fuq it-telefon u jgħidlek isma' ċaqlaq il-flus kollha għal ma' banki ieħor. Jiġifieri aħsbuha speċjalment il-banek tafu kif inhuma impikati bejnietom, ġifieri żgurmu sejtek ġo banki ieħor. U t-teknoloġija qed tagħmel avvanzi kbar u llum ħa nerġgħu nqablu iż-żgħażagħ, mhux iż-żgħażagħ, it-tfal mal-anzjani u naraw jekk hux ħa jaqtgħu din il-biċċa xogħol x'inhi. U nilqgħukom għall-logħba tal-lum fejn l-anzjani jilagħbu kontra t-tfal. It-tfal iridu jiskopru x'inhu dan l-oġġetta quddiemhom. Waqt li l-kbar ukoll għandhom sfida ħelwa quddiemhom, ir-risposta tajba t-tfal hija piż tal-miżien. Il-risposta tajba l-anzjani hija miżien tal-kċina. Oh, I think this is the thing that you use to play chess. Naħseb dan. Jiet chest piece. Da mhux miżien, hu? Kitchen skate. Miżien tal-ikel. Iż-żomma. Iż-żomma, iż-żomma fidek. Biex jagħmlu decoration. Wait. Mhux dak x'ismu għaw digital li tintiżen fuq. Nafs. Kejl li tintizen fuq u xe. Ma tintizenx fuq u tida. Mela li kell ġifiri, orraj. Semi. U rrebbieħ tal-kompetizjoni tal-lum huma l-anzjani. Kem joġbuni, jisma jek iġukom xie oġġetti u għek li t-tuna na t-tfal. Jowantkom, jowantkom, għalix li. Ibatunna fuq shooter@danusan.com. Ħanitkellmu issa fuq liġijiet jew illegalitajiet illi maħniex ċertu dwarhom. U biex tuħ? Iwa, ħanibatu liħu. Il-furban? Number one. Huwa legali li tqabbad u tpejjeb sigaret fuq bus stop. Il-risposta hija iva. Sinjur. Huwa legali li tpejjeb fuq bus stop. Iwa, ma naħsibx. Illa li x'taħseb li le. Ma nafx għax id-deqa l-ħadd ieħor. Isni qed ħoma, we ara ħoma. Għax kelli nitfi sigaret. Ħabba sinjura sewwa. Huwa legali li tpejjeb fuq bus stop. Yes. Legali? No. Sorry, skuż. Ma importax. Le irduni meta jkun waqt ipejpu, ġili kaċċejthom jien. Vera? Iva. Għaddew marru pejpu x'imkien ieħor. L-unika postijiet fejn inti ma tistax tpejjeb huma f'postijiet li huma projbiti. U liġi tispeċifika dawk il-postijiet li jkunu projbiti. Bħal postijiet li jkollok marka fihom fejn inti ma tistax tpejjeb jew postijiet ġewwa. F'dan il-każ, bus stop m'hemm imkien li jgħidlek li inti ma tistax tpejjeb ġewwa bus stop. Għaliex ħafna drabi l-bus stops ikunu fartijiet miftuħi. Proset, tinsew ċek ikolkom xaħġa ibatunna dan huwa l-email address tagħna shooter@danusan.com. Fejn nistgħu ngħinu aħna ħanejnu u intkom stess tistgħu tgħinu lilkom infuskom meta taraw xi għandhom ħaġa żgħir ħelu u tgħu ngħidu ajma ċeħlew kemm moħħ ħelu. Eħe. Għax hemmhekk meta tgħid dawk l-affarijiet tkun qed tiggosta, tkun qed tħaddem partijiet minn moħħok li jġibu l-ferħ, il-gost u l-tiċċir. Fil-fatt, skont tħarriġ, għajnejna jħarsu lejn daw l-affarijiet partikolari.
li r-ras ikbar minn l-ġisem li tkun għandek żgħir, fimtu mbagħad ikollhom għajnejn kbar, ikollhom moħħhom kbir ukoll. Ikunu jidru żgħar. Sab hemmhekk liftax m'għandix daqshekk. Ekko qed toħodha li għalik. Jiena. Insomma, meta tħarsu lejjeq l-affarijiet żgħar, dawk irab. Tbulek għalbek tajt. Tajjeb, jina naqbdu nibagħtu xi għaxar papis fil-klass il-Ministeru tal-Finanzi. Għaliex? Għax issa forsi nradbulu qalbu lill-Ministru tal-Finanzi u jaqbad. Qabel il-budget, jibda jroħ. Saħħa nitgħu għadha, bye! Ciao, shooter!